Mat-tokki tas-6:30 ta' filgħodu, il-ġurnata fuq Television Malta se tibda bil-programm TVAM li se jxandar mit-tnejn sal-ġimgħa. F'dan il-programm, kull siegħa sad-9 ta' filgħodu se jxandru wkoll aġġornamenti tal-aħbarijiet u sportivi. Għal-ħabta tal-10 mbagħad jixxandar il-programm Għaddi Sound li se jibqa' dejs qabel l-aħbarijiet ta' nofsinhar. Wara l-aħbarijiet jixxandar il-programm Skeda. U iktar tard wara nofsinhar fl-4:30 qabel l-aħbarijiet tas-6 jixxandar il-programm l-lum ma' Stef. Fit-3 ta' wara se jixxandar il-programm Backstage TV u warajh il-kwis popolari Moħħokem li jibqa' dejs qabel il-bulettin tal-aħbarijiet. Wara l-aħbarijiet se jibda jixxandar programm ġdid bl-isem ta' Fortuna mit-2 sal-ħamis. Nhar ta' ġimgħa fil-għaxija mbagħad jixxandar il-programm ta' divertiment Show. Is-sibt wara nofsinhar jirritorna l-programm Sibtek u fil-għaxija wara l-bulettin tal-aħbarijiet il-programm Bandi Time. U għal-ħin tal-ikel kull nhar ta' ħadd jibda l-programm ġdid Family Feud Malta. Fl-iskeda tal-ħarifa, it-tlieta wara l-bulettin tal-aħbarijiet se jixxandar drama bl-isem ta' Night Sleeper li produzzjoni barranija. Fuq TVM se jerġa' jixxandar ukoll il-programm Hazard kull nhar ta' ħamis wara l-bulettin tal-aħbarijiet. U kull nhar ta' ħadd fil-għaxija fost l-iktar programmi popolari fil-pajjiż jirritorna MasterChef. Ma jonqsux ukoll il-programmi ta' ġrajiet kurrenti. It-tnejn fil-għaxija fuq TVM jirritorna l-programm Extra u nhar ta' erba' il-programm Popolin. Fuq it-tieni stazzjon tal-PBS li minn din l-iskeda se jibda jismu TVM Plus se jixxandar il-programm Realtà kull nhar ta' tlieta fis-6:30 ta' filgħaxija. Fl-istess ħin, kull nhar ta' ħamis il-programm Insights u l-programm il-kamra kull nhar ta' ġimgħa. Fuq TVM Plus kull jum fit-3:15 ta' wara nofsinhar se jixxandar b'format ġdid il-programm Ras Imbras. Is-sibt filgħodu mbagħad jirritorna l-programm Via li jiġi mtenni fuq TVM Plus kull nhar ta' sibt fis-6:15 ta' filgħaxija. Wara jixxandar il-programm dwar l-aħbarijiet internazzjonali Resumé. Nhar ta' sibt ukoll il-programm Kuxjenza li jixxandar fil-5:15 ta' wara nofsinhar. U l-ħadd filgħodu fuq TVM Plus se jixxandar il-programm ta' analiżi tal-gazzetti Ħadd l-aħbar. Il-programmi kollha ta' TVM jistgħu jiġu segwiti wkoll fuq il-portal tvmi.mt.